gamba, ħafna affarijiet weġġawni, però meta mit il-kelb. Kellek kelb hawn ma. Kelli kelb il-Milan, 12 sena, meta mit il-kelb. Temozzjona ruħek. U l-aktar moment illi fraħt. Meta tulet it-tifel. Twelit mela. Aha. Fil-fatt hawnhekk għandna ritratt tiegħek, kont għadek hekk da xejn ta' Teddy Boy bit-tifel hemmhekk. Teddy Boy għaliex? Kienu jgħidulna dak iż-żmien dak ix-xahar hekk xi fakrek xejlek dak il. Ifakkarni fil-tifel, fakkarni fil-momenti sbieħ konna barra minn Malta u momenti sbieħ ħafna. Hekk tirċievi rigal minn xi ħadd. U ma joġbokx dan rigal. Tgħidlu hekk ġew iċċur ma joġbokx. Diġà ġrat li kien ħabib tiegħi u għatlu u xtara rigal ieħor ħadu lura u żammejt ir-rigal li xtara minn floku. Għax għatlu ħankun onest miegħek, ir-rigal inkella mhux se nurih fid-dar tiegħi u nixtieq li r-rigal tiegħek nurih fid-dar tiegħi. Jekk ikun xi ħadd li ħabib, jekk ma jkunx ħabib, nkun diplomatiku. U xtejt tgħidlu oġbok? Ngħidlu bek isaqsini ngħidlu interessanti. Issa ħapoġġilek dilemma, tajjeb, mela. Ikollok għażla sew mela hawn problema serja fil-pajjiż taħt propju l-gvern tal-Labor u inti għandek is-soluzzjoni għaliha. Però jekk tagħti din is-soluzzjoni biex issalva l-pajjiż, jitlef l-elezzjoni l-Partit Nazzjonalista. X'tażel? Situazzjoni alquanto teorika, però jiena għatti l-kulħadd illi l-ordni tiegħi hija Alla, pajjiżi u l-partit. Jiġi x'tagħmel? Tajtek ir-risposta. Alla voli jitlef il-Partit Nazzjonalista. Tajtek ir-risposta. Jekk hija l-ġid tal-pajjiż u l-partit tiegħi huwa kontrija, allura immur għall-ġid tal-pajjiż. X'taħseb dwar l-awtanazja? L-eutanazja jien nara bħala l-istess ħaġa meta persuna tiddeċidi qabel mewta li tagħti l-organi tagħha. Mela hija deċiżjoni li persuna għandha dritt tiddikjara qabel ma jiġri l-fatt li kien hemm sitwazzjoni fejn ma tistax issalva u jiddikjara minn qabel, mhux tobba jiddeċidu għalih, mhux persuna tiddikjara minn qabel. Mhux relatives imma jew mhux terzi persuni. Jekk persuna tagħmel dik ix-xelta, din istess ħaġa li hija bħala wieħed jiddeċidi jagħti l-organi meta jmut. Il-Prim Ministru Joseph Muscat jgħid li l-Festi Nazzjonali m'għandhomx ikunu 5. Il-President ta' Malta Giorgia Bella jgħid li għandhom ikunu 2 l-Indipendenza u r-Repubblika. Inti x'taħseb? Jiena naħseb illi hemm ħafna momenti storiċi fil-pajjiż u konna nagħmlu festa nazzjonali għal kull wieħed għax għandna storja bellezza f'dal-pajjiż ikollna iktar minn 5. Jidirli li l-festi nazzjonali għandhom ikunu dawk li forsi jew nagħmluhom kollha, jew inkella nażlu dawk li fejn nazzjon. Għażel. Ma ħanispjega għaliex ħanagħmel għażla. Meta in-nazzjon kellu l-moment storiku bħala nazzjon u mhux ġab il-moment storiku il-partit. Mela jiena pereżempju nażel u niftakar bħala ġurnata nazzjonali l-8 Settembri. Bħala eżempju ta' ħaġa illi tiġri bħala nazzjon u mhux miġjuba bħala partit. Ejdli x'taħseb meta tisma' l-isem ta' Edi Fenekadami? Patriarka tal-partit. Word Association. Ok, fil-fatt qed naraw lilek hemmhekk qed tgħin il-Meri illi nsellmula minn hawn il-Meri Fenekadami, is-Sinjura Meri Fenekadami illi ħallitna. U meta ngħidlek Lawrence Gonzi. Kap kbir tal-partit. Kieku inti ssir hemmhekk qed narawk ma' Lawrence Gonzi, x'post ikollu Lawrence Gonzi jekk inti ssir kap tal-Partit Nazzjonalista? Il-post li jixtieq fl-istruttura tal-partit. Jiena jidhirli li Dr. Gonzi għandu offra ħafna u għandu x'joffri. Jekk jixtieq jibqa' fil-partit, il-post ikun hemm żgur. Taqbel li Dr. Gonzi ivvota kontra d-divorzju meta il-poplu Malti kien għażel id-divorzju? Jiena personalment kont nivvota favur once li l-poplu iddeċida. Però nirrispetta il-fatt li hu garantixxa li jgħaddi l-vot li jirrispetta r-rieda tal-poplu
u għażel personalment illi jiddikjara il-beliefs tiegħu. Nirrispetta. It-tibdil kostituzzjonali għandu jgħaddi b'referendum mill-Parlament Jidir li għandu l-importanza biex jgħaddi minn referendum. u jekk ikun hemm affarijiet li ma taqblux magħhom fil-emendi u referendum jaqbel magħhom. Mbagħad kif tivvotaw? L-oppozizjoni għandha dritt tivvota kif mela qed ngħidu aħna qegħdin fl-oppożizzjoni, qegħdin fil-gvern. Le, fl-oppożizzjoni. Mela qegħdin fl-oppożizzjoni kulħadd għandu dritt li jivvota kif jidirlu. Alla volja tmorru kontra il-referendum. Mhux qed ngħidlek għal kulħadd, qed ngħidlek kulħadd għandu dritt jivvota free vote. Ta' tifti free vote. Ok, gabinet kbir bħal ta' Joseph Muscat jew gabinet żgħir bħal ta' Lorenz Gonzi? Somewhere in between. Somewhere in between. X'se tagħmel biex issolvi l-problemi finanzjari tal-Partit Nazzjonalista u hekk tista' tagħmilhom fil-qosor għax fadal ħafna. Mela, fil-każ inħallek kopja tal-programm li pubblikajt illum u pubblikajtu llum għaliex għadt li l-idea tiegħi se nfassalhom ukoll mal-kunsilliera li issa għalaqt il-ġirja tiegħi mal-kunsilliera biex nitkellem magħhom. Hemm soluzzjonijiet, hemm numru ta' soluzzjonijiet. Ġbira, jekk tit risposta qasira, hemm numru ta' soluzzjonijiet. Waħda minnhom hekk malajk. Waħda minnhom hija il-miżata għal partit l-attivitajiet kommerċali on at least a break-even basis u shareholding tal-partitari f'daw il-kumpaniji biex indaħlu investments għal-partitari jkunu investments, għalina jkunu tħul ta' cash biex inħallsu d-dejn. Però l-affarijiet jibqgħu f'darna. Mhux jiġifieri Għajdi x'taħseb dwar Simon Busuttil? Gustus. Gustus. Mario De Marco? Gustus ukoll. Gustus ukoll? U Francis Zamidimek? Gustus ukoll. Importanti, inkella jħoli. Jekk ma ssirx kap tal-Partit Nazzjonalista inti, twiet lealtà lejn il-kap il-ġdid? Il-lealtà diġà qiegħda hemm lejn il-partit, mela il-kap tal-partit huwa il-partit. Mela iva, assolutament. X'tagħmel jekk Franco De Bono jew Jeffrey Policino Orlando jiġi ħabbat il-bib u jgħid irid jerġa' jidħol fil-Partit Nazzjonalista? Jiena nisma' lil kulħadd, għamlu ċertu għażliet u din hija valutazzjoni li ma nieħux waħdi noħodha mal-Kumitat Eżekuttiv. Jekk tkun kap u Prim Ministru u jibdew il-Prim Ministru, skużani, il-Prim Ministru, inti tkun il-kap tal-partit, il-Prim Ministru joffri kif fil-fatt għamel karigi anke uffiċjali lil deputati tal-Partit Nazzjonalista. L-għonet taqbel li għandhom jaċċettawhom? Diġà tkellimni għaftidina fil-sens li jidirli li hemm rwol distint kostituzzjonali tal-oppożizzjoni u għandu dik hija l-ewwel. Imma it-tieni domanda aktar importanti li torbot ma' li hija jekk issa deputat minnhom xorta jaċċetta dik il-kariga, inti x'tagħmel bħala kap? Jiena jidirli li deputati jitilgħu taħt il-bandiera tal-partit, il-poplu jeleġġihom taħt il-bandiera tal-partit u il-partit għandu jkollu vuċi waħda hemm barra. Il-kandidati kollha, inkluż inti tajdu li għandu jkun bib miftuħ il-Partit Nazzjonalista, allura pereżempju jkun miftuħ għal minu razzist, pereżempju? Jkun miftuħ għal nies ta' rieda tajba. Għal minu razzist? Għal nies ta' rieda tajba. Minu razzist huwa ta' rieda tajba? Minu razzist by definition għalija mhuwiex ta' rieda tajba. Temmen li l-PN jista' jerbaħ l-elezzjoni ġenerali li Nemmen. Għaliex imbagħad mhux temmen biss. Inti biex inkun xort, nispjega. Kif? Nemmen għaliex il-mewġa is-sajs tat-telfa hija tali li inti inkoraġġini mhux il-kuntrarju, hemm element importanti ta' nies tagħna, biex insejħilhom tagħna, għandna bżonn nersqu lejn il-poplu, jiena dak huwa l-an tiegħi, u nemmen illi ikun hemm snowball effect minn issa sal-elezzjonijiet. Rejt, l-aħħar domanda. Immaġina li jiena li minix konsillier u għada se nivvota. X'tajli? Ivvota għal partit irrispettivament mill-istorja ta' wieħed jew tal-ieħor, vote for the right person at the right time għal partit illum. Grazzi ħafna Rej, tal-għadmana u nawguralek, ħidma u nirringrazzjak għaliex jien nemmen il-politika hija missjoni u inti qed tidħol f'din il-missjoni biex tagħti għada naraw se jiġri. Grazzi. Grazzi ħafna. Hawnhekk għandek regali. Nista' naċċettom daw jew?